Bħalissa għadna dejjem b'numru ta' żjarat ġewwa Silicon Valley hawnhekk warajna il-kumpless ġenerali tal-pjattaforma eBay, pjattaforma li ħafna u ħafna minnkom tagħmlu numru ta' xirijiet fuq bażi online. Minn din l-istess pjattaforma li ġiet ukoll impattata b'mod qawwi ħafna bil-mod kif għandha taħdem brabta wkoll ma' leġiżlazzjoni li jiena flimkien ma' numru ta' kollegi ħdimna fuqha fuq livell Ewropew u issana l-opportunità li nitkellmu dwar dan is-setta regoli ma' din l-istess kumpanija. Barra l-kumpanija eBay matul dawn l-aħħar jiem iltqajt ma' numru ta' kumpaniji oħra maġġuri fosthom Facebook, Google, PayPal u anka Airbnb fost numru ta' kumpaniji oħrajn illi fl-aħħar mill-aħħar huwa importanti li nżommu dialogu magħhom sabiex naraw li l-leġiżlazzjoni Ewropea fl-aħħar mill-aħħar tħalli l-aqwa effett possibbli fuq id-drittijiet tal-konsumatur billi dawn l-istess kumpaniji ġganti fis-settur diġitali jimplementaw b'mod tajjeb il-leġiżlazzjoni li fassalna flimkien.